Norma Saliba li qed tikkontesta l-kariga ta' President tal-Partit Laburista spjegat it-tliet prijoritajiet li se tkun qed taħdem fuqhom jekk tingħata l-fiduċja mid-delegati tal-partit. Fuq nett tal-aġenda tagħha, Saliba qalet li se jkun hemm it-tisħiħ tal-istrutturi interni tal-partit fejn sostniet il-ħtieġa li id fit mal-kumitati lokali u distrettwali se taħdem biex dan jerġa' jressaq lejha persuni li tbedu minnha. Komplit tajt li se taħdem ukoll biex fil-partit jintlaħaq bilanċ bejn nies ta' esperjenza u wuġuħ ġodda, xi ħaġa li tixtieq li anke tkun riflessa fuq bażi ta' kumitati lokali. Żiedet li jekk tingħata l-fiduċja se tevalwa wkoll jekk il-kumitati għandhom xi riveduti b'tali mod li d-daqs tagħhom ikun ukoll proporzjonat mad-daqs tal-lokalità ħalli bekk il-ħidma tagħhom tkun aktar effettiva. Qalet li l-rwol ta' delegati m'għandux ikun limitat għal ġbir ta' flus u tqassim ta' tesseri, iżda għandu jkollhom sem aktar attiv fil-ħidma tal-partit, inkluż fit-tfassil tal-politika tiegħu. Jiena nemmen illi tant hemm kontribut mant il-delegati f'dan ir-rigward, illi daw għandu jkollhom ukoll proposti li jitresqu quddiem il-gvern għal konsiderazzjoni. Għaliex jien nara l-Partit Laburista bħala il-vuċi ewlenija kritika tal-gvern. Lan huwa l-istess taż-żewġ entitajiet, però l-Partit Laburista għandu jkun il-vuċi kritika tal-gvern li jara li l-proposti tal-manifest elettorali twettqu. Saliba sostniet ukoll li jeħtieġ strateġija ta' komunikazzjoni aktar ippjanata billi l-partit juża mezzi differenti biex jelħaq udjenzi varji, filwaqt li wiedet li se żżomm kuntatt kontinwu man-nies biex dejjem tkun il-vuċi tagħhom fil-partit.